Minjiri ta' xandirit radiofoniċi li jitfaw dawl fuq kapitli storiċi, soċjopolitiċi, ekonomiċi, folkloristiċi u kulturali. Dawn il-koll sawru l-istorja tal-ġens u l-poplu Malti u jinsabu stivati fis sezzjoni tal-arkivi tal-Public Broadcasting Services. Teżori imprezzabli li fiklim il-producer xandar Tony McAuliffe jiġdu kapitlu episodji fi żmien meta l-mezz radiofoniku kien kruċjali biex jiddeferti, jgħalem u jwassal tarif importanti lill-udjenzi. Fost il-materjal miżmum dedikazzjoni u breqqa mill-arkivisti tal-Istazzjon Nazzjonali fuq iż-żigarelli li jaħasnu l-istorja, id-diskors ta' 70 sena ilu mir-Reġina Elisabetta II meta l-PBS kien għadu jopera mill-Belt Valletta, diversi diskorsi politiċi u sigħat ta' divertiment b'recordings ta' kantanti u ta' atturi leġendarji Malti. I congratulate the government and people of Malta. Id-diskors ta' Reġina Elisabetta propju 70 sena ilu meta għamlet l-ewwel żjara uffiċjali tagħha f'Malta fl-1954. Mbagħad hemm ukoll materjal ta' qabel Malta ħadet l-indipendenza fejn hemm diskorsi politiċi. Iż-żigarelli jindaqqu permezz ta' tamir speċjalizzat li minnu nnifsu storiku. Il-magni bit-tapes dawk letteralment kienu jaqtaw u jwaħlu cut and paste, jiġifieri jekk xi ħadd ħasbal mhux bħallhom tmur fuq il-file fil-kompjuter imma kellek l-operatur li kellu sena kapaċissima li jimmarkalek l-iżbal u jwaħlu u jaqta bit-tapes li għadhom għandna daw it-tapes. Insomma, hija epoka li għaddiet imma nista' niżgurak li hija epoka li hija parti mill-istorja radiofonika ta' dal-istazzjon. Is-Sur McAuliffe qal li minn eluf ta' żigarelli li ġew skoperti fl-arkivi tal-istazzjon fuq dawn iż-żigarelli manjetiċi, il-ħoss taż-żigarella hija sensiela mqasma fi 13 il-programm u tkopri wħud mill-aspetti umoristiċi, storiċi u kulturali li jaġnu l-istorja ta' Gżejjer Malti. Tinirsisti ħass raħdem u neħedin l-infama li għandek tal-azzin. Ejwa, għazzin jħassra. Issa ommi, il-nanna, kolla fil-sodda mietu, allura tajjerom għazzinin jew. Għalli jittama li s-siltiet iservu biex jissemmija, iġeddu t-tifkiriet ta' tfulithom u jintroduċu kapitli tal-istorja moddija lil ġenerazzjonijiet ġodda.